Matul is-sena d-dieħla se terġa' tiftaħ l-iskema li biha jintrant lura sa massimu ta' 12,000 euro lil dawk li jixtru karozza elettrika b'investiment ta' 50 miljun euro fuq medda ta' 3 snin. Is-sena d-dieħla din l-iskema se tkun qed tara 15 miljun euro investiti biex kull min jixtri karozza elettrika ikun intitolata l-lotja ta' 11,000 euro li titla' sa massimu ta' 12,000 euro f'kans li tiġi użata l-iskema tal-iskrapjar tal-vetturi. Dawn id-dettalji ngħataw waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta. Ċertezza u stabilità li fiha ġew spjegati l-miżuri tal-baġġiet għas-sena d-dieħla fis-setturi ta' trasport u tal-infrastruttura. Tħabbar ukoll li l-iskemi dwar l-introduzzjoni ta' aktar vetturi elettriċi f'pajjiżna se jiġu estiżi għall-mopeds il-pedelecs u għar-roti assistiti b'muturi tal-elettriku. L-inċentiv ikun sa massimu ta' 3,000 euro. Minn barra fil-vetturi privati mistenni li jkompli wkoll l-investiment fil-flotta ta' trasport pubbliku li mill-ewwel ta' Ottubru sar b'xejn għal kull minn għandu tal-linja kard. Il-Ministru għat-Trasport l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia ħabbar li minħabba żieda fid-domanda il-flotta ta' trasport pubbliku se tkompli tikber b'vetturi elettriċi. Sa quarter 1 ta' 2023 ix-xhur li ġejjin se jkollna 25 bus ġdida mal-flotta preżenti. Iktar buses, iktar frekwenzi. It-tajjeb huwa li wkoll ġibna investiment biex dawk il-buses ikunu elettriku. Jiġifieri il-buses il-25 bus ġdida se jkunu wkoll vetturi elettriċi. Il-Ministru Farrugia żied jgħid li apparti li dawn il-vetturi se jiżdiedu mal-flotta qed issir ħidma sabiex aktar minn 100 vettura elettrika ikunu parti mill-flotta ta' trasport pubbliku. Il-proġetti infrastrutturali bħal dawk tal-Luqa Junction u l-mini ta' Ħalkirkop se jiġu finalizzati fil-waqt li jinbeda x-xogħol fuq proġetti oħra sabiex ikompli jiġi indirizzati traffiku. Il-Ministru Farrugia tiegħi jgħid li matul is-sena d-dieħla se tkompli wkoll il-ħidma fuq il-qasam marittimu bit-tnedija ta' politika dwar is-Super Yachts u fil-qasam tal-avjazzjoni bit-kabir ta' Reġistru Nazzjonali 9H. Fir-rigward tal-proġett tal-Metro, il-Ministru Farrugia nnota li fid-dawl tal-fatt li ġi konklusi rapport tekniku li għamlet il-kumpanija Arup issa qed isir studju dwar il-vjabilità ekonomika ta' dan il-proġett tal-pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet, li wkoll indirizza din il-konferenza tal-aħbarijiet, tkellem dwar l-importanza tal-fondi Ewropej f'dan il-qasam. U spjega li l-istrument finanzjarju li tinieda s-sena li għaddiet biex jgħin li l-nies jinvestu fi prodotti li jaħdmu bl-enerġija rinnovabbli, issa dan l-instrument se jiġi estis għax-xiri ta' vetturi elettriċi wkoll. Dan l-istrument finanzjarju qiegħed jitħaddem jiġi implementat minn żewġ bank lokali, il-Bank of Valletta u l-APS, u b'investiment ta' 15 miljun euro mill-Fond tal-Iżvilupp Reġjonali Ewropew u ammirat illi dawn 15 miljun jiġi ġenerat minnhom portafol ta' 45 miljun euro u sal-lum informat illi hemm 88 persuna illi benefikaw minn dan it-tip ta' self u l-portafol lil-lum jinsab fil-valur ta' 2.3 miljun euro. Il-Segretarju Parlamentari Bonnet temm jgħid kif mhux biss individwi privati jistgħu gawdu minn dan is-self b'rati ta' interess baxxi iżda anki kumpaniji żgħar u medju u intrapriżi kbar fost l-oħrajn.